Insellmilkom, illum it-32 ta' Novembru, festa ta' Sant'Andrija Apostlu. Nilqakom għal quddisa u r-Rożarju, imexxija mill-Isqof Awżiljarju Joseph Gallia Kurmi. Fl-Evanġelu tal-lum Ġesu jsejjaħ 4 sajjieda bħala l-ewwel dixxipli tiegħu. Fosthom lil xmum Pietru u ħuh Indri, li minn dakinhar baqgħu dejjem ma' Ġesu. Mulej, illum bl-interċessjoni tal-Apostlu Sant'Andrija għamel li aħna wkoll nibqgħu dejjem miegħek u tina l-grazzja inwasslu l-imħabba tiegħek lill-oħrajn. Bisem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Il-paċi magħkom. Niċċelebraw illum il-festa ta' Sant'Andrija Apostlu. Kien wieħed minn tal-ewwel li mexa wara Ġesu u li jarfu bħala il-Messija, bħala Kristu. Sant'Andrija u qaddis maħbub f'diversi postijiet, fil-fatt huwa patrun tal-Iskozja, tar-Russja u postijiet oħra, kif ukoll tal-Patriarkat Ekumeniku ta' Kostantinopli. U għalhekk din qudiesa niftakru mod speċjali wkoll fil-ħidma ekumenika tal-Knisja biex il-mulej jgħinna u jgħinna l-koll ħalli nkunu ħaġa waħda fih. Biex nistgħu niċċelebraw kif jixraq din il-qudiesa ħuti jew narfu ħtijietna u nitolbu maħfra tagħhom mill-Alla. Inti t-triq li twassalna til-Missier mulej ħniena. Mulej ħniena. Inti l-verità li tmexxina lejn il-ġid, Kristu ħniena. Kristu ħniena. Inti l-ħajja li bja ngħixu fik mulej ħniena. Mulej ħniena. Iħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrinna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Amen. Glorja l-Alla fl-għol ta' smawiet u paċi fl-għad l-bnedmin ta' rieda tajba. Nfaħruk, nberkuk, nadorawk, natuk ġieħ, irroddu lek ħajr għal glorja kbira tiegħek. Mulej Alla Sultan tas-sema, Alla Missier li tista' kollox. Mulej Iben waħdini Ġesu Kristu, mulej Alla ħaruf ta' Alla bil-Missier. Inti tneħħi drubiet tad-dinja ħenna lina, inti tneħħi drubiet tad-dinja ilqa tal-btana. Int li qiegħed fuq il-lemin tal-Missier ħenna lina, għaliex inti waħdek qaddis, inti waħdek mulej, inti waħdek il-għoli Ġesu Kristu, mal-Ispirtu Santu fil-glorja tal-Missier Alla. Amen. Nitolbu. Miċċa kontana mulej nitolbu l-kobor tiegħek biex l-Apostlu Sant'Andrija li fil-Knisja tiegħek kien predikatur u mexxej jidħol dejjem għalina quddiemek. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li miegħek jgħixu jsaltam flimkien mal-Ispirtu Santu Alla għal dejjem ta' dejjem. L-ewwel qari. Qari mill-Ittra ta' San Pawlu Apostlu lir-Rumani. Jekk inti tistqarb f'ommok Ġesu l-mulej u temmem f'qalbek li Alla qajmu mill-imwiet, inti ssalva. Wieħed jemmen f'qalbu biex ikollu l-ġustifikazzjoni u jistqarb xufteh biex ikollu s-salvazzjoni. L-Iskrittura tgħid: kull min jemmen fih ma jintilifx, ma m'ebda għażla bejn Ludi u Grieg, u s-sit ta' kulħadd, u għani ma' dawk kollha li jsejħulu. Għax kull min isejjaħ isem il-mulej isalva. Imma kif jistgħu jsejħu lil min ma għamnux fih? Kif jistgħu jemmnu f'min ma semgħux bih? Kif jistgħu jisimgħu jekk ma jipritkawlhomx
kif jistgħu jippritkaw jekk ma jkunux mibgħuta? Bħal hemm miktub, kemm huma sbieħ riġlejn dawk li jħabbru l-ġid. Iżda mhux kulħadd qata l-kelma ta' Kristu, imma ngħid jien jaqgħu ma semgħux, żgur li semgħu. L-Iskrittura tgħid li ħinhom xteret mal-art kollha u l-kelma tagħhom laħqet tru fid-dinja. Il-kelma tal-Mulej. Ħajr lilek. Salm responsorjali. Mal-art kollha jasal leħinhom. Flimkien? Mal-art kollha jasal leħinhom. Ismewwiet ixandru l-glorja ta' Alla. Emili deħ tħabbar il-farxa tas-sema. Jum li ieħor jagħti l-aħbar, lejl li ieħor iwassal it-tarif. Flimkien, mal-art kollha jasal leħinhom. M'hemmx aħbar u anqas kliem, ma hemmx leħen li ma jinstemax. Mal-art kollha jasal leħinhom, mad-dinja kollha jinxteret kiliemhom. Flimkien, mal-art kollha jasal leħinhom. Il-Mulej jgħid, ejjew warajja u nagħmilkom sajjieda tal-bnedmin. Il-Mulej magħkom. Qari mill-Evanġelju skont San Mattew. F'dak iż-żmien huwa jdur ma' xatt il-baħar tal-Galilija Ġesu li ma' żewġ taħwa, xmun jgħidulu Pietru u Indriħuh qegħdin ikalaw ixbik il-baħar għax kienu sajjieda u qalilhom ejjew warajja u nagħmilkom sajjieda tal-bnedmin. U minnu fih telqu xbiek u marru warajh. Wara li mexa minn hemm ra żewġ taħwa oħra, Ġagbu ta' Zebedew u ħuh Ġwanni qegħdin fid-dajsa ma' missierhom Zebedew iħejju x-xbiek tagħhom u sejħilhom. Minnu fih telqu id-dajsa u l-missierhom u marru warajh. Il-kelma tal-Mulej. Sant'Andrija kien sajjied minn Betsajda fil-Galilija flimkien ma' ħuh Pietru. Hawnhekk fl-Evanġelu qrajna din is-silta meta Ġesu jsejħilhom biex minn sajjieda jagħmilhom sajjieda tal-bnedmin. Ma fil-fatt fl-Evanġelu ta' San Ġwan għandna rakkont sabiħ ħafna meta ikunu Indri illi jiltaqa' ma' Ġesu għaliex kien dixxiplu ta' Ġwan il-Battista kif qalilhom araw il-ħaruf tal-Alla mexa warajh, qatt miegħu għarfu bħala il-Messija u San Ġwan jgħid l-ewwel ħaġa li għamel mar jgħid il-ħuh Pietru. U Pietru laqqgħu lil Pietru ma' Ġesu. U qallu sibna l-Messija. Kien għalhekk Indri l-ewwel u fil-fattu meqjum ukoll meqjus bħala l-ewwel fost id-dixxipli minħabba fekk ħabba dan ir-rakkont li juri li għarfu kienu li għaraf il-Ġesu bħala l-Messija u marma l-ewwel jgħid il-Pietru li mbagħad kellu Ġesu jaslu bħala l-mexxej tal-Knisja. Li jolqtok u kemm ma tantx issemma dan Indri. Fil-fatt fl-Evanġelu hemm ftit okkażjonijiet fejn jisemma darba minnhom ma' Pietru, Ġagbu u Ġwanni meta l-erba' li huma staqsew il-Ġesu wara d-diskors jew xrid jgħid biha din ta' li ġebla ma tibqax fuq oqra fit-tempju dak id-diskors ta' tmiem meta staqsew flimkien
Ma mbagħad insibu żewġ okkażjonijiet ukoll fejn hu jressaq lil xi ħadd għand Ġesu. Darba minnhom fir-rakkont tal-miraklu ta' tkattir tal-ħobs, meta Ġesu qallu hawn tfajjel li għandu 5 ħobżiet u 2 ħutiet. Dikinhar Indri qal kellu dubju x'seta' jagħmel b'dawn għal dawn x'inhu huma għand nies, imma mbagħad wara naturalment fehem x'kienu kif Ġesu bidilhom f'abbundanza għal ħafna. Mbagħad kien hemm darb'oħra wkoll meta hu flimkien ma' Filippu ressaq il xi nies Griegi li qalu nixtiequ naraw lil Ġesu. Ġesu dejjem insibuh iressaq lin-nies għand Ġesu. U fil-fatt wara mbagħad il-mewt u l-qawmien tiegħu insibuh ma' l-Apostli u Marija fiċ-ċenaklu u warejt il-50 ikun wieħed minn dawk illi kif smajna hawnhekk fil-kelma ta' Alla mari xandar l-Evanġelju ma' tant postijiet oħra. Hemm min jgħid li wasal sal-Ukrajna u sar-Russja. Ma nafu żgur li kellu din il-ħeġġa kif rajna fl-Evanġelju stess li wassal l-oħrajn għand Ġesu biex ikompli jagħmilha din ma' tant nies oħra. Nafu li miet martri, miet imsallab, fatt it-tradizzjoni tgħid li għalilhom ma rridx ikun imsallab, ma kienx jistħoqlu jkun imsallab bħal Ġesu, allura is-salib tiegħu huwa hekk kif nafu s-salib ta' Sant'Andrija. U flok samruh ukoll l-imsiemer mas-salib rabtuh u allura kellu agonija twila. X'jallimna Sant'Andrija għall-ħajja tagħna? Ħansemmi żewġ affarijiet li naħseb li huma importanti għall-ħajja tal-ewwel nett. Jgħinna biex aħna wkoll il-Ġesu narfuh bħala il-Messija, is-Salvatur tagħna u ħabib tagħna wkoll. Din il-ħbiberija miegħu narawha fl-Evanġelju imma Sant'Andrija ara fil-Ġesu bħala dak li verament u fidil leħ iħobbu u wkoll baqa' fidil leħ sal-aħħar sal-martirju, spiċċa msallab bħal Ġesu. U allura lilna jgħinna biex ikollna din il-ħbiberija ma' Ġesu li huwa is-Salvatur tagħna, dak li jsalvana. Imbagħad ukoll ħaġa li tortok karatteristika tiegħu hija kif hu lin-nies joħodhom għand Ġesu. Ibda minn ħuh Pietru, il-fatt San Ġwan Krisostmu jgħid illi kif ara fil-Ġesu bħala t-teżor, mal-ewwel mar għand ħuh biex jaqsam miegħu dan il-ġid, għax li l-ħuh riedlu wkoll ħafna ġid meta ħadu għand Ġesu. U għamel hekk, kompli għamel hekk kif rajna fl-Evanġelju stess u anki fil-ħajja kollha tiegħu fil-missjoni tiegħu bħala apostlu. U għalhekk dan huwa importanti anke għalina li jagħtina l-mulej il-ħeġġa li aħna naqsmu dan it-teżor mal-oħrajn billi ngħinuhom jesqu lejn Ġesu. Papa Franġisku jsemmi din bħala ħaġa importanti ħafna għalina llum bħala nsara li aħna ma nkunux kuntenti biss għaliex nsibu aħna il-Ġesu illi jimla l-qalb tagħna ma naqsmuh mal-oħrajn ngħinu lill-oħrajn jesqu leħ. Li toqtob f'Sant'Andrija huwa li hu iressaq in-nies lejn Ġesu jisparixxi mix-xena. U anke aħna mhux għalfejn nidħlu aħna fix-xena ħafna drabi meta nresqu lin-nies mhux lejna, mhux biex jibqgħu għandna, imma biex jaslu għand Ġesu u hemm isibu tassew il-milja tal-ħajja tagħhom. Tolbu llum bl-interċessjoni ta' Sant'Andrija biex jagħtina dan l-Ispirtu tiegħu sabiħ li narfu l-Ġesu bħala dak li salvana, bħala ħabib ukoll ta' qrib tagħna, imma ngħinu wkoll lin-nies ma' kull min intaqgħu ngħinuh ukoll biex jersaq lejn Ġesu ħalli fih isib tassew is-Salvatur il-milja għall-ħajja tiegħu.
Nisqussa tal-bit tagħna lill-Alla fiduċja kbira fl-imħabba tiegħu għalina kumulej mal-Knisja tiegħek ejna biex tkompli ix-xandar l-Evanġelju mal-art kollha. Nitolbu. Smana nitolbuk mulej. Għatina mulej l-Ispirtu ta' Sant'Andrija li aħna nejnu lin-nies biex jersqu lejk. Nitolbu. Smana nitolbuk mulej. Nitolbu llum għal-ħidma ekumenika tal-Knisja biex aħna l-koll li nemnu fik mulej nkunu ħaġa waħda kif tixtieqna inti. Nitolbu. Smana nitolbuk mulej. Nitolbu għal-morda kollha kemm fl-isptarijiet, kemm fid-djar tagħhom, kif ukoll dawk li qegħdin għall-kura barra minn Malta, l-Maltin li qegħdin għall-kura barra minn Malta. Nitolbu biex tgħinhom fid-dbatijiet tagħhom u tgħin ukoll lil dawk kollha li b'xi mod jew ieħor qegħdin jagħtuhom is-servizz meħtieġ. Nitolbu. Smana nitolbuk mulej. Nitolbuk mulej biex aħna dejjem nożżu l-ħajja mill-ewwel mument ta' tnissil tagħha sa tmiem naturali tagħha. Nitolbu. Smana nitolbuk mulej. Nitolbuk mulej biex tilqa' fi ħdanek il-dawk li għaddew għall-ħajja ta' dejjem f'dawn l-aħħar ġranet. Tant ikun hemm min ukoll li jkun qed isegwi din il-quddiesa naf min jien huwa għadda issa għall-ħajja ta' dejjem riċentement ukoll. Tolbu mulej għalihom biex inti tilqahom fi ħdanek u tagħti il-faraġġ lill-familjari tagħhom. Nitolbu. Smana nitolbuk mulej. Mulej Alla tagħna ilqa' talb li qed nagħmlek illum bl-interċessjoni ta' Sant'Andrija jina biex aħna narfuk u nħobbuk bħala is-Salvatur tagħna li timla l-qalb tagħna li tmexxina fit-triq tas-sewwa f'ħajjitna bi Kristu Sidna. Amen. Itolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob lil Alla l-Missier li jista' kollox. Jilqa' l-mulej minn idejk. Bartesmu, għal-ħtiġijiet tagħna u tal-Knisja mqazza kollha tiegħu. O Alla li tista' kollox ilqa' l-offerti tagħna fil-festa tal-Apostlu Sant'Andrija u għamel li bihom inkunu noġbuk u nitqawwew fil-ħajja tal-grazzja bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Nerfgħu qlubna l-fuq. Nerfgħuhom lejn il-mulej. Niżżu ħajr lill-mulej Alla tagħna. Hekk sewwa u xieraq. Sewwa u xieraq tas-sew mulej Missier Qaddis Alla ta' dejjem tista' kollox. Tajjeb u taġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien irroddulek ħajr. Int ir-raj ta' dejjem ma tħallix waħedha l-Knisja tiegħek. Imma tibqa' dejjem tieħu ħsiebha tħaresha permezz tal-Apostli biex ikomplu jreġuha dawk stess li jintqed bħala rajja f'isem ibnek. Għalhekk mal-anġli mal-arkanġli, mat-troni u mad-dominazzjonijiet, maqtejja kollha tal-eżerċiti tas-sema ntennu l-innu tal-glorja tiegħek u ngħidu bla qiegħda. Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċiti. Smew tal-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fl-għola tas-smawiet. Birek minn ġej f'isem il-mulej. Osanna fl-għola tas-smawiet.
Qaddis tas-sewint mulej inti lajn ta' kull qdusija. Qaddes għalhekk nitolbuk l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-demm ta' Sidna Ġesu Kristu. Li meta kien se jingħata biex mir-rajħibati ħal-ħobs rat il-ħajr qasam ta' lid-dixxipli tiegħu qal: ħudu u kullu il-kol minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Hekk ukoll wara li klaħa il-kalċi reġa' ratt il-ħajr ta' lid-dixxipli tiegħu qal: ħudu u jxorbu minnu l-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem. Id-demm li jxxeret għalikom u għall-bnedmin kollha l-maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Dan hu il-misteru tal-fidi. Għabru l-mew tijak mulejn xandru bil-ferq, għaw minn tijak u nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna u nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt il-qawmin ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kanċi tas-salvazzjoni u rroddulek ħajr għax oġbok tilqana u nquddimek biex naqduk. U miċ-ċokontana nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqgħadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sehem il-ġisem u d-demm ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha, u taf l-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Charles, mal-Isqof Anton, miegħi għaddej tiegħek mingħajr ma jistħoqli u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll f'ħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien, ftakar fil-mejtin kollha, daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk, għatilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġi Mqazza, Omm Alla Marija, ma' San Ġusepp, ma' Sant'Andrija, ma' l-Apostli u l-Qaddisin kollha, li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja, għamel magħhom infaħruk u nsebħuk Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu jingħata lilek Alla missieri tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħ u glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Jew nitolbu t-talba li għallimna Ġesu li rrid li nitolbu bħaluliet tal-istess missier tagħna, missierna li inti fis-smawiet, jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema hekk ta' fl-art. Ħobsna ta' kuljum matina llum, affrinna tubietna bħalma naffru minn oħati għalina, u la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżeħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tieba u ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħilsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew nittamaw lena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. X'tiegħek hija s-saltna l-qawwa u l-glorja għal dejjem. Muli Ġesu Kristu li qed l-apostli tiegħek inħallilkom is-sliem, natikom is-slim tiegħi, la tħares lejn dnubietna staħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija s-slim u laqda li jintrit fija, int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. U miegħek ukoll. Nagħtu l-paċi li xulxin. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħna lina. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħna lina. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja għatina l-paċi.
Danu il-ħaruf ta' Alla, danu li jneħħi d-nubiet tad-dinja. Ħenjin dawk li huma mistiedna l-ikla tal-ħaruf. U li ma jissoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi. Żdejt biss kelma waħda u ruħi tkun infejqa. Flimkien ngħidu it-talba għat-tqarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija. Imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mewti jiena nemmen fik, nitma' fik u nibqa' nħobbok għal dejjem. Nitolbu is-sagrament tiegħek li rċevejna mulej jimlina bil-qawwa biex fuq l-eżempju tal-Apostlu Sant'Andrija inġorru fina il-mewt ta' Kristu ħalli jistħoqilna ngħixu miegħu fil-glorja u li jgħixu jissaltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Amen. Morru ngħixu fil-paċi ta' Kristu. Nroddu ħar lil Alla.
Alla tagħna isma' t-talb tagħna ejna u iqaf magħna glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissimorina li inti omna għalik jisma' t-talb tagħna dak it-twilet għalina rid ikun bniedem bħalna. U Ġesu offrinna d-dubietna ħarissa minnata l-infern u ġenera l-reħ kollha wejn id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fl-ewwel misteru tal-ferħ meta l-Anġlu Gabriel ħabbar li sitna Marija li kellha tkun Omm Alla. Missienna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif fis-semi ta' fl-art. Obżna ta' kuljum atina llum. Aħfrinna dubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina u la ddaħħalniex f'tiġrib iżda ħlisna mid-denja. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmijak imberk inti fost in-nisa mpirek jifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla tlapalina mitinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmijak imberk inti fost in-nisa mpirek jifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla tlapalina mitinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmijak imberk inti fost in-nisa mpirek jifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla tlapalina mitinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmijak imberk inti fost in-nisa mpirek jifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla tlapalina mitinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmijak imberk inti fost in-nisa mpirek jifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla tlapalina mitinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmijak imberk inti fost in-nisa mpirek jifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla tlapalina mitinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmijak imberk inti fost in-nisa mpirek jifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla tlapalina mitinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmijak imberk inti fost in-nisa mpirek jifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla tlapalina mitinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmijak imberk inti fost in-nisa mpirek jifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla tlapalina mitinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmijak imberk inti fost in-nisa mpirek jifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla tlapalina mitinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissimorina li inti omna għalik jisma' t-talb tagħna dak it-twilet għalina rid ikun bniedem bħalna u Ġesu offrinna d-dubietna ħarissa minnata tal-infern u ġenera l-reħ kollha wejn id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fit-tieni misteru tal-ferħ meta sitna Marija marret iżżur il-qariba tagħha Santa Elisabetta. Missienna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif fis-semi ta' fl-art. Ħobsna ta' kuljum atina llum, aħfrinna tnubietna bħalma naħfru minuħati għalina. La ddaħħalniex f'tiġrib iżda ħlisna mid-denja. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmijak imberk inti fost in-nisa mpirek jifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla tlapalina mitinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmijak imberk inti fost in-nisa mpirek jifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla tlapalina mitinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmijak imberk inti fost in-nisa mpirek jifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla tlapalina mitinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmijak imberk inti fost in-nisa mpirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla tlapalina mitinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmijak imberk inti fost in-nisa mpirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla tlapalina mitinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmijak imberk inti fost in-nisa mpirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla tlapalina mitinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen.
Slima lik Marija bi grazia mimlija mulejmijak, berkinti fost in-nisa mpirek frotta ġuftijek, Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlapalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazia mimlija mulejmijak, berkinti fost in-nisa mpirek frotta ġuftijek, Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlapalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazia mimlija mulejmijak, berkinti fost in-nisa mpirek frotta ġuftijek, Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlapalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazia mimlija mulejmijak, berkinti fost in-nisa mpirek frotta ġuftijek, Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlapalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima Urina li inti omna għalik jisma talbtana dak it-twilet għalina rrid ikun bnidem bħalna. U Ġesu għaffrinna d-dubietna ħarisna min-nar tal-infern u ġenna l-erbħ kollha wejn id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fit-tielet misseru tal-ferħ meta sina Ġesu Kristu twilet fil-ar ta' Betlehem. Missinna li inti fis-smawiet itqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-semek da fl-art. Obsna ta' kuljum atina llum, aħfrinna d-nubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina, u la ddaħħalniex f'tiġrib iżda ħlisna mid-denija. Slima lik Marija bi grazia mimlija mulejmijak, imberkinti fost in-nisa mpirek frotta ġuftijek, Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlapalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazia mimlija mulejmijak, imberkinti fost in-nisa mpirek frotta ġuftijek, Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlapalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazia mimlija mulejmijak, imberkinti fost in-nisa mpirek frotta ġuftijek, Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlapalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazia mimlija mulejmijak, imberkinti fost in-nisa mpirek frotta ġuftijek, Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlapalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazia mimlija mulejmijak, imberkinti fost in-nisa mpirek frotta ġuftijek, Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlapalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazia mimlija mulejmijak, imberkinti fost in-nisa mpirek frotta ġuftijek, Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlapalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazia mimlija mulejmijak, imberkinti fost in-nisa mpirek frotta ġuftijek, Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlapalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazia mimlija mulejmijak, imberkinti fost in-nisa mpirek frotta ġuftijek, Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlapalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazia mimlija mulejmijak, imberkinti fost in-nisa mpirek frotta ġuftijek, Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlapalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazia mimlija mulejmijak, imberkinti fost in-nisa mpirek frotta ġuftijek, Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlapalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima Urina li inti omna għalik jisma talbtana dak it-twilet għalina rrid ikun bnidem bħalna. U Ġesu għaffrinna dubietna ħarisna min-nar tal-infern u ġenna l-erbħ kollha wejn id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fir-reba misseru tal-ferħ meta sitna Marija u San Giuseppe preżentaw lil Ġesu fit-Tempju. Missinna li inti fis-smawiet itqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-semek da fl-art. Obsna ta' kuljum atina llum, aħfrinna d-nubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina, u la ddaħħalniex f'tiġrib iżda ħlisna mid-denija. Slima lik Marija bi grazia mimlija mulejmijak, imberkinti fost in-nisa mpirek frotta ġuftijek, Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlapalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazia mimlija mulejmijak, imberkinti fost in-nisa mpirek frotta ġuftijek, Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlapalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazia mimlija mulejmijak, imberkinti fost in-nisa mpirek frotta ġuftijek, Ġesu.
Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mitembin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Stima lik Marija bi grazia memlija murejmijek, berkinti fost nisan pirek frotta ġuftijek, Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mitembin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Stima lik Marija bi grazia memlija murejmijek, berkinti fost nisan pirek frotta ġuftijek, Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mitembin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Stima lik Marija bi grazia memlija murejmijek, berkinti fost nisan pirek frotta ġuftijek, Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mitembin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Stima lik Marija bi grazia memlija murejmijek, berkinti fost nisan pirek frotta ġuftijek, Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mitembin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sima lik Marija bi grazia memlija murejmijek, berkinti fost nisan pirek frotta ġuftijek, Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mitembin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Stima lik Marija bi grazia memlija murejmijek, berkinti fost nisan pirek frotta ġuftijek, Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mitembin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sima lik Marija bi grazia memlija murejmijek, berkinti fost nisan pirek frotta ġuftijek, Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mitembin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria lil Missiru lil Libenu lil Spiritu Santo. Kien il-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santes Morina l-inti omna, għalik isma talbtana dak it-twilet għalina li tikun bnidem bħalna. U Ġesu għaffrinna dobit ħarisna minn nar tal-infern u ġenera rebeħ kollha wejn id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Li konsidraw fil-ħames missiru tal-ferħ, meta sitna Marija u San Ġusepp tilfu lil Ġesu wara 3 ijiem sabuh fit-tempju jiddisputa mad-dotturi. Missilna li inti fis-smawiet itqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-semi da fl-art. Obsa ta' kuljum għatina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfar minnu ħati għalina. U la ddaħħalniex f'tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Sima lik Marija bi grazia memlija murejmijek, berkinti fost nisan pirek frotta ġuftijek, Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mitembin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Stima lik Marija bi grazia memlija murejmijek, berkinti fost nisan pirek frotta ġuftijek, Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mitembin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Stima lik Marija bi grazia memlija murejmijek, berkinti fost nisan pirek frotta ġuftijek, Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mitembin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Stima lik Marija bi grazia memlija murejmijek, berkinti fost nisan pirek frotta ġuftijek, Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mitembin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Stima lik Marija bi grazia memlija murejmijek, berkinti fost nisan pirek frotta ġuftijek, Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mitembin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Stima lik Marija bi grazia memlija murejmijek, berkinti fost nisan pirek frotta ġuftijek, Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mitembin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Stima lik Marija bi grazia memlija murejmijek, berkinti fost nisan pirek frotta ġuftijek, Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mitembin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Stima lik Marija bi grazia memlija murejmijek, berkinti fost nisan pirek frotta ġuftijek, Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mitembin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Stima lik Marija bi grazia memlija murejmijek, berkinti fost nisan pirek frotta ġuftijek, Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mitembin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Stima lik Marija bi grazia memlija murejmijek, berkinti fost nisan pirek frotta ġuftijek, Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mitembin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria lil Missiru lil Libenu lil Spiritu Santo. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santes Morina l-inti omna, għalik jisma talbtana dak it-twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna, u Ġesu għaffrinna dobietna ħarisna minn nar tal-infern u ġenera rebeħ kollha wejn id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Slima lik sultana, tal-ħnina ħajja ħlowa u tamatana slima lik. Li l-ek inajtu għalli ċaħna turufnati u li teva. Li l-ek nitnidu aħna li nibku nolf u f'dan il-wiet ta' dmuħ. Ija mela avukata tana,
Dawwar lejna dawk lajnin tiegħek tal-ħniena urina wara dan turuframent il-Ġesu frott imbirek tal-ġuf tiegħek u ħanina u pija u ħelwa Verġni Marija. Skont il-fema tal-Papa mis-sirna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi sal-knatek ikun li trid int kif fis-sema da fl-art. Obsna ta' kuljum atina llum, aħfrinna dnubietna parma naħfru minnu ħati għalina, u la ddaħħalniex f'tiġrib iżda ħlisna mid-denja. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmijak imberkinti fost in-nisa mpirek ifrotta ġuf tiegħek Ġesu. Disa Marija Alla tlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria lill-Missieru lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Għatihom mulej il-mistriħ ta' dejjem. Daw ta' dejjem jiddi fuqhom. Jisriħu fil-paċi. Amen. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Kristu ħniena. Kristu ħniena. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Kristu ismana. Kristu ismana. Kristu il-qattal btana. Kristu il-qattal btana. Missier Eternalla. Henna lina. Iben Alla li fdejt id-dinja. Henna lina. Spiritu qaddis Alla. Henna lina. Trinità qaddisa Alla wieħed. Henna lina. Imazza Marija. Itlob għalina. Imazza Alla. Itlob għalina. Imazza xebba ta' xbejbiet. Itlob għalina. Ta' Kristu. Itlob għalina. Il-Knisja. Itlob għalina. Tal-ħniena. Itlob għalina. Tal-grazzja ta' Alla. Itlob għalina. It-tama. Itlob għalina. Li żjed safja. Itlob għalina. Li żjed nadifa. Itlob għalina. Muxebba. Itlob għalina. Bla teba. Itlob għalina. Li tisħoq l-imħabba. Itlob għalina. Tal-aġeb. Itlob għalina. Tal-parir it-tajjeb. Itlob għalina. Ta' min ħalaqna. Itlob għalina. Ta' min salvana. Itlob għalina. Xebba kollok għaqal. Itlob għalina. Xebba li tisħoq kull qima. Itlob għalina. Xebba li tisħoq kull foħrija. Itlob għalina. Xebba kollok seta. Itlob għalina. Xebba kollok ħniena. Itlob għalina. Xebba dejjem marbuta ma' Alla. Itlob għalina. Mera ta' qdusija. Itlob għalina. Tron tal-erf. Itlob għalina. Bidu tal-ferħtana. Itlob għalina. Amara tal-Ispiritu Santu. Itlob għalina. Amara ta' kull grazzja. Itlob għalina. Amara ta' kull tjieba. Itlob għalina. Warda mistika. Itlob għalina. Torri ta' David. Itlob għalina. Torri ta' Lavorju. Itlob għalina. Dar ta' Deb. Itlob għalina. Arka ta' rabta ġdida. Itlob għalina. Bib ta' sema. Itlob għalina. Kewba ta' filgħodu. Itlob għalina. Saħħa tal-morda. Itlob għalina. Kien tal-midinbin. Itlob għalina. Faraġ tal-migranti. Itlob għalina. Faraġ tal-imniktin. Itlob għalina. Għajnuna tal-insara. Itlob għalina. Sultana tal-anġli. Itlob għalina. Sultana tal-patriarki. Itlob għalina. Sultana tal-profeti. Itlob għalina. Sultana tal-apostli. Itlob għalina. Sultana tal-martri. Itlob għalina. Sultana tal-konfessuri. Itlob għalina. Sultana tal-verġni. Itlob għalina. Sultana tal-qaddisin kollha. Itlob għalina. Sultana mnisla minn l-ewwel teba. Itlob għalina. Sultana mtella s-sema. Itlob għalina. Sultana tal-Rosarju Mqaddes. Itlob għalina. Sultana tal-familja. Itlob għalina. Sultana tal-paċi. Itlob għalina. Ħaruf talla li tneħħi dnubiet tad-dinja. Aħfrinna nitolbuk mulej. Ħaruf talla li tneħħi dnubiet tad-dinja. Ismana nitolbuk mulej. Ħaruf talla li tneħħi dnubiet tad-dinja. Hen għalina. Itlob għalina qaddisa u Malla. Biex ikun jistħoq ilna dak li wedna Kristu. Għatilinna għaddija tijek mulejana nitolbuk li ngawdu dejjem is-saħħa fir-ruħu l-ġisem biex l-interċessjoni tal-imqazza glorjuża Marija dejjem Verġni inkunu meħlusin mid-dwejja ta' issa u ngawdu lena ta' dejjem bi Kristu Sidna. Amen. Talba li San Mikiel Arkanġlu idħol għalina fit-taqbida kun int lajnuna tagħna kontra l-ħażen u tnassis tad-demonju. Irrażnu Alla nitolbuk bil-ħerqa, intlaqwa fost iqtejja tas-sema, idfa bil-qawwa Alla fil-qiegħ tal-infern ix-xitan u l-ispirti ħżiena l-oħra li jiġġerrew fid-dinja tal-fin tal-erwieħ. Amen. Nselmu li qaddisin San Giuseppe, Itlob għalina. San Sebastian Martri, Itlob għalina. Santo Rocco, Itlob għalina. San Paul Missirna,
Itlob għalina. San Publiu, Itlob għalina. San George Preka, Itlob għalina. Sant'Andrija, Itlob għalina. Beato Nazio Falzon, Itlob għalina. Beata Adeodata Pisani, Itlob għalina. intom qaddisin protetturi tagħna. Itolbu għalina. U Alla li f'dan is-sagrament tal-aġeb ħallejtinna tifkira tal-passjoni tiegħek, għatina nitolbuk li nqimu l-misteru tal-ġisem u d-dem tiegħek, hekk li nħossu fina bla qiegħda dak li rebħitilna l-fidwa tiegħek, int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ikun imbirek Alla, imbirek l-isem imqaddes tiegħu, imbirek Ġesu Kristu veru Alla u veru bniedem, imbirek l-isem ta' Ġesu, imbirek l-qalb imqazza tiegħu, imbirek id-dem għażiż tiegħu, imbirek Ġesu fis-Santismu Sagrament tal-Artal, imbirek l-Ispirtu Santu Paraklitu, imbirka kbiru Malla Marija Santissima, imbirka l-imqazza u l-Immakulata Kunċizzjoni tagħha, imbirek it-tluq glorjus tagħha fis-sema, imbirek l-isem ta' Marija Verġni u imbirek San Giuseppe Parus kassismu tagħha, imbirek Alla fl-anġli l-qaddisin kollha tiegħu. It-talba tar-Rużarju twassalna fit-tmiem dan il-mument ta' talb għallum. Fis-sitwazzjoni preżenti, il-Knisja qed tkompli tagħmel ħafna xogħol fejjidi fis-soċjetà Maltija u tgħin lil persuni vulnerabbli u familji fil-bżonn. Jekk tixtieq tgħin lill-Knisja tkompli l-missjoni tagħha, tista' tagħti donazzjoni billi tidħol online fuq knisja.mt/donazzjonijiet jew billi ċempel fuq in-numru tat-telefon 21 241 2
8-1. Nappellaw biex il-koll nosservaw b'attenzjoni il-miżuri għal ħarsin tas-saħħa u li nevitaw li noħorġu jekk mhux għal bżonn. Min jixtieq jersaq għas-sagrament tal-qrar għandu jinforma lis-saċerdot minn qabel sabiex jiġi evitat li n-nies tinġabar f'post wieħed. Aħna nkunu magħkom il-ġdid għada filgħodu fid-9:30. Grazzi u nsellmilkom.